It-tlieta filgħaxija jiġi fit-tmiem l-Karnival ta' din is-sena, u għalkemm il-ħadd tħassret l-isfilata tal-karrijiet minħabba l-maltemp li għamel tul il-jum, it-tnejn it-temp ippermetta u l-pubbliku seta' jkompli jitpaxxa bil-karrijiet u bisfin fi Pjazza San Giorgio. Il-possibilità li jagħmel iżjed maltemp u jħassar l-aħħar attivitajiet tal-Karnival kien qed jinkwieta lil ħafna appassjonati tal-Karnival li jkunu qegħdin li jistennew bil-ħerqa dawn il-ġranet sabiex igawdu din il-festa tant popolari mal-Maltin, speċjalment it-tfal li għalihom il-Karnival iġib ħafna ferħ. Il-Karnival ifisser għalija ferħ. Ħafna briju li niġu noqgħod nara l-karrijiet. Ħafna xogħol, ma mbagħad isna fil-ġimgħa tal-Karnival dak ix-xogħol li nkunu ħdimna rehearsals ta' sfin u affarijiet, hawnhekk irridu ngawdu għamu. Jiena għalija li jfisser Karnival ferħ u ġmiel għan-nies oħrajn bħala poplu. Li nieħdu gost. Il-Karnival ifisser qisu ferħ kbir u ħafna karrijiet sbieħ. U għalik x'il fisser il-Karnival? Il-Karnival jixnu nies. Dal-5 tim għalina u ma' 5 tim tad-deb. Jfisser li nħobb kulħadd. U inti xi jfisser għalik il-Karnival? Nħobb peċċiri. Inħobb niffer, inħobb nara l-karrijiet. Ifisser ferħ u fl-aħħar mill-aħħar briju bejn xulxin, nferħu n-nies. Il-Karnival sabiħ, imma nisfimnu. No peċċir. I'm happy, I'm very proud. Għalija Karnival huwa competition inda ħadiġġiela tal-karru. Jagħtini l-ferħ. Dan l-istazzjon tkellem ukoll mal-organizzaturi tal-Karnival fejn qaluna li għalihom huwa ta' sodisfazzjon li t-temp ippermetta. Ringrazzjaw lil Mulej illi ċedilna l-wara l-ofsinar. Il-bira ħana fil-ħodu tħanna, sfortunatament wara l-ofsinar bdiet ix-xita u l-karrijiet l-oħra ma setgħux jitlu, dispjaċina lejna. Issa nisperaw li jżomm it-temp imma jidher li all right. Aħna qatt ma nagħtaw qalbna. Tant kemm ikun ilna naħdmu li naraw kif nagħmlu. Happy, ħanajdu hekk, imma aħna nixtiequ li forsi xi darba ikonna fej bħal meta ġara l-bieraħ kieku ikonna fej xorta nistgħu nsiru daw l-affarijiet mingħajr ma jintilfu. Kuntenti ħafna ovvjament li nistgħu nkomplu għax wara ħafna xogħol li nagħmlu matul is-sena li nistgħu nkomplu l-Karnival, li nuru l-kostumi, li nkomplu bil-karru, kollox ma kollox nieħdu gost. Kuntenti ħafna lihom għal tal-karrijiet minħabba li aħna kumpanija ta' sfin m'għandniex karru. Ovvjament li nħossu għalihom għax nafu x'sagrifiċċji jagħmlu s-sena kollha. Ismani, naħseb li monna tajjeb ħafna, għaddem kif kien. Ġifieri għalejja rnexxa. It-tnejn filgħaxija fil-Belt Valletta saret parata minn diversi skejjel u gruppi ta' sfin u fil-Forti Sant'Angelo tellet ukoll il-Arċilla, żwieġ umoristiku Malti. Naturalment kollox jilħaq il-qofol tiegħu fil-Furjana it-tlieta filgħaxija bil-grande vilew il-ballu l-kbir f'Misraħ Tritoni li jwassal il-Karnival fit-tmiemu. Sabiex imbagħad jibda l-perjodu tar-Randan li wara 40 jum jilħaq il-qofol tiegħu bil-festa tal-Għid il-Kbir, l-akbar festa fil-kalendarju tal-Knisja Kattolika.